L-emenda fil-kodiċi kriminali li tkun diskussa fil-Parlament maħsuba biex tipproteġi lit-tobba u lill-ommijiet f'każ ta' komplikazzjonijiet serji fit-tqala mhux se tdaħħal l-abbord f'pajjiżna. Sa dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard f'intervista ma' News li fiha tkellem dwar l-aspetti legali ta' din l-emenda. Din l-emenda mhux se tdaħħal l-abbord f'pajjiżna. Dawk li huma provvedimenti fil-kodiċi kriminali marbuta mal-abbord hemmhekk se jibqgħu. Il-Ministru Jonathan Attard tkellem ukoll dwar lan ta' din l-emenda. L-emenda l-intenzjoni tagħha huwa illi tassigura li dak li kien isir qabel bħala prassi mingħajr is-sosten legali, issa jkun hemm is-sosten legali b'tali mod illi nassiguraw ruħna li l-ommijiet f'pajjiżna jingħataw l-aqwa trattament tas-saħħa. Meta mistoqsija jekk l-om tistax tiddeċiedi hi dwar it-tqala, il-Ministru kien skiett. Id-deċiżjoni kif qed ikun propost f'din l-emenda hija tal-professjonist mediku. Ovvjament, kull intervent mediku li jsir irid isir bil-kunsens tal-pazjent. Il-Ministru qal ukoll li l-om għandha dritt li ma taqbilx li tkun itterminata tqala. Tista' ma taqbilx li jkun hemm l-terminazzjoni ta' tqala kif tista' ma taqbilx li jsir kwalunkwe intervent ieħor fuqha diment li ma jkunx mart li huwa kontaġjuż. Staqsejna wkoll il-Ministru għall-Ġustizzja jekk għandux isir referendu dwar din l-emenda. Aħna nemmnu illi fiċ-ċirkostanza, ġifieri nitkellmu hawnhekk fl-aqwa interess tal-ħajja ta' saħħet l-om li huwa dritt fundamentali din mhix kwistjoni ta' opinjoni. Aħna konvinti li dan huwa l-aqwa pass li jrid isir biex nassiguraw li n-nisa tagħna jirċievu l-aqwa kura tas-saħħa. Fl-intervista ma' News, il-Ministru Jonathan Attard qal li dwar dan is-suġġett il-Gvern qiegħed jikkonsulta ma' kulħadd.